Fil-każ Jason Azzopardi u fl-attakk fuq Mario De Marco, il-kap tal-Oppożizzjoni kellu jitkellem. Stqar dan il-preżentatur Jean-Claude Mikallef u ex-membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista waqt il-programm One Week. Unħares il-qoddim illi nara kap tal-Oppożizzjoni inqas aggressiv imma iktar assertiv. U fil-każ ta' Simon Busuttil, nittama illi jew jibda jisma' minn nies aħjar minn dawk illi qed jisma'. Jew illi l-Ingliżi jgħidu pull up your socks. Jew kella jolli l-kalzetti tiegħu u jibda jieħu rridni fideh. Illi fejn għandu jitkellem. Dan huwa lok fejn għandu jitkellem. Dwar id-dil tal-Lavinbraw, l-avukat Simon Mikallef Stafraċ sostna li l-ex segretarju parlamentari nazzjonalista qed ikun ipokrita meta wieħed ifakkar x'għamel fil-passat. Qed jilab il-kelma doppja faċċa hija enormi f'dal-każ. Huwa ċar daqs kristall. Tinsowx illi meta ma dak il-famuż press conference quddiem il-qorti u kull ma kien jonqos u li jinfaqa jibki dan ir-raġel, issa l għandna ċertu provi. Waqt il-programm ippreżentat minn Janice Bartolo kien diskuss l-attakk fuq il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco, persuna li sfat attakkata mill-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizja u l-klikka estrema fil-Partit Nazzjonalista. Jean-Claude Mikallef kien ċar dwar dan l-attakk. Jena għamlu distenzjoni. Inaċċettabbli. Bejn kritika u ħdura. Dak li sar fil-konfront ta' Mario De Marco. Huwa inaċċettabbli. Huwa ħdura. Huwa inaċċettabbli, huwa ħdura. Mingħajr ma dar mal-lewża, Mikallef sostna li huwa ma jridx ikun fiż-żarbun ta' De Marco, hekk kif mhux qed isib difiża mingħand min suppost jiddefendih. B'referenza ċara għal Simon Busuttil. Li inkwetani huwa u li ma nixtieqx inkun huwa fil-pożizzjoni ta' Mario De Marco illi min suppost jiddefendih, min suppost jaqbes għalih u min suppost jikkondanna lil min jipprova jkisser il-wieħed minn nies tiegħu ma kellux il-gazz illi jagħmilha.